Hekk kif ninsabu fl-aħħar ftit jiem qabel ma jkun magħruf min se jieħu s-siġġu tal-poter minflok Joseph Muscat, il-gwerra interna fil-Lejber tkompli tiħrax. Dan hekk kif kompli toħroġ fil-beraħ il-qasma jiem bejn dawk li huma favur Robert Abela u dawk favur Chris Fern. Dan hekk kif aktar ministri qed jażlu li appoġġjaw lid-deputat mexxej Laburista Chris Fern fosthom Owen Bonnici minkejja li ftit ġimgħat kien qalilna li mhux se jikkummenta waqt li tkun għaddejja din il-ġirja. Viva l-Partit Laburista, viva l-Lejber u grazzi Chris tal-li ħatressa ismek biex tkompli sservi dan il-pajjiż. Dan l-intervent ta' Owen Bonnici għajjem rabja kbira fost diversi partitari Laburisti tant li kienu ħafna li kummentaw fuq dak li qal il-Ministru. Il-maġġoranza ta' dawk li kummentaw kitbu li huwa tal-mistħija kif it-tesserati qed ikunu kwiti u kawti, filwaqt li l-Ministri u deputati Laburisti qed joħorġu wonhom għaż-żewġ kontestanti bil-parti l-kbira tagħhom favur Chris Fern. Kummenti oħra qalu li qed ikunu il-Ministri stess li qed iġibu l-firda fih dan il-Lejber u qed ikissru il-partit bil-kummenti tagħhom stess. Dan fost kummenti oħra fejn bl-aġir tagħhom il-Ministri u Segretarji Parlamentari Laburisti qed jonqsu mir-responsabiltajiet tagħhom meta joħorġu favur kandidat u mhux ieħor. Is-sibt li ġej it-tesserati kollha tal-Partit Laburista jridu jażlu bejn id-deputat mexxej tal-Partit Chris Fern u l-konsulent ta' Joseph Muscat, id-deputat Robert Abela, bħala l-mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista. Votazzjoni li mistennija sseħħ fid-diversi każini tal-partit u postijiet oħra, bir-riżultat mistenni li jkun magħruf kmieni il-ħadd filgħodu. Sa xarilu kien hemm madwar 10,000 membru eliġibbli li jivvutaw għax ilhom 5 snin konsekuttivi bit-tessera mħallsa. Potenzjalment dan in-numru jista' jiżdied għal madwar 18,000 biex bekk fi ftit jiem dawk eliġibbli jivvutaw ikunu rdupjaw.